Il-Pulizija sostniet l-allegazzjonijiet li saru brabta mal-elezzjoni ġenerali minn suppost whistleblower li warah hemm Jason Azzopardi u l-Partit Nazzjonalista kienu allegazzjonijiet bla bażi. Dan fit-tweġibiet li Times of Malta li staqsiet dwar l-investigazzjoni tal-Pulizija f'dan il-każ li riżulta minn allegazzjonijiet li saru f'rikors dwar każ li ma kellux jaqsam xejn mas-suġġett. Entitajiet oħra bħal Identity Malta kienu diġà ħarġu ċaħdiet kategoriċi u dettaljati għal dak allegat fil-konfront tagħhom, anke l-Kummissjoni Elettorali ħarġet stqarrija. Issa jirriżulta li fil-waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech kienet jattakka lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jagħmel pressjoni fuqu, il-Pulizija kienet għaddejja bix-xogħol tagħha. Ma' Times of Malta l-Pulizija qalet li kkuntattjat lill-avukati li jagħmlu l-allegazzjonijiet biex isostnuhom u rċivew biss dettalji dwar persuna waħda li meta mistħarġa sabu li l-allegazzjonijiet kienu bla bażi. Unfounded kienet ir-risposta sketta tal-Korp tal-Pulizija ma' Times of Malta. L-esponenti tal-Partit Nazzjonalista għamlu ġimgħat jibnu l-istorja li vvotaw il-mejtin sabiex jagħtu l-impressjoni li tilfu l-elezzjoni b'40,000 vot minħabba l-istess mejtin. Biex għamlu dan ibbażaw fuq Palestinjan li qalu li hu whistleblower. Dan is-suppost whistleblower bl-isem ta' Ali Hassan li qed jorbot fuq l-Partit Nazzjonalista diġà ntuża mill-Partit Nazzjonalista lura fl-2016 meta miegħu saru intervisti għaliex kien qal li kien se jispiċċa bla dar u jorqod barra. Eventwalment applika ċittadinanza Maltija u din ma natatlux. Fil-fatt id-deputat Alex Muscat kellem kif meta kien responsabbli mis-settur dan il-bniedem għeddu li se jpattijielu għax ma kienx ħaq iċ-ċittadinanza. Iċ-ċittadinanza ma kienx ħadax ma kienx ħaqqu u għal dan ir-ritalja. Minn barra lil Jason Azzopardi dan ir-raġel illum għandu warah lil Arnold Cassola li qed jużawh bħala parti mill-kampanji tat-attakki tagħhom kontra min jagħmel parti mill-gvern.